Kompla xogħol ta' tiġdid infrastrutturali f'Dar l-Impenn sabiex persuni li jkunu fi triqithom biex jelbu xi dipendenza ikollhom spazju dinjituż filwaqt li jingħataw il-kura medika b'rabta mad-dipendenza tagħhom. Dar l-Impenn huwa l-unika post fil-Gżejjer Maltin fejn isir osservazzjoni medika għal persuni b'dipendenza fuq is-sustanzi. Waqt żjara f'dan is-sit mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon ġew innutati l-funzjonijiet li din id-dar toffri lill-għexieren ta' persuni fis-sena. Id-Direttur tal-Aġenzija Setqa Charles Sherry spjega li f'din ir-residenza temporanja residenti jgħaddu minn proċess ta' diżintossikazzjoni primarjament mill-alkoħol jew jistabilizzaw ruhom qabel ma jidħlu għal programm ta' riabilitazzjoni tas-setqa tal-Caritas jew tal-Oasi. Dar l-Impenn tista' tilqa' persuni biex jgħaddu mill-proċess ta' induzzjoni fejn jingħataw mediċina kontrollata bħal metadone. Fil-fatt persuna ddum f'din ir-residenza bejn 7 u 10 tiem. Charles Sherry taħarsa lejn in-numru ta' dawk li kellhom kuntatt ma' Dar l-Impenn b'rabta mal-irkupru tagħhom minn xi dipendenza. Jekk naħdu ftit statistika mis-sena l-oħra, kellna 155 admission hawnhekk ġewwa Dar l-Impenn li 75% minnhom wara jkun hemm follow-up ta' key worker li jkun qed ikompli jfassal pjan ta' kura flimkien ma' dak l-istess resident li jkun ġie hawnhekk. Ovvjament kollha kemm huma ikun hemm follow-up regolari medika permezz tat-tobba tagħna ġewwa detox center ta' Gwarda Manġa. Fi żjara ġie notat ukoll kif tul is-sena li għaddiet 31% tal-persuni li daħlu f'Dar l-Impenn marru għal programm ta' riabilitazzjoni residenzjali permanenti. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon faħar din il-ħidma filwaqt li appella biex kull persuna tingħata ċans li jistħoqilha b'dinjità. Huwa importanti li bħala soċjetà li ma niġġudikawx u li t-tieni qed ikunu ċirkostanzi nkunu dejjem hemm biex nagħtu daqqatit. Hawnhekk qegħdin f'parti biex ngħidlek setting semi-mediku fejn persuni li jkunu ħajbdew it-triq biex joħorġu minn dipendenza fuq sustanzi jiġu hawnhekk. Perjodu jkun qasir ma jimpurtax jixraqilhom l-aħjar kondizzjonijiet, irridu nkunu verament soċjetà inklusiva.